Fil-konferenza tal-aħbarijiet eżattament wara li spiċċa is-Summit Ewropew ta' Ġunju, il-President tal-Kunsill Ewropew Donald Tusk tenna li bil-qbil f'dan is-summit intbagħat messaġġ ċar li ħatmu għal fuq mill-liġijiet internazzjonali. Il-President tal-Kunsill Ewropew qal li dan juri s-sapport tal-istess Kunsill għall-azzjonijiet li qed jieħu pajjiżna f'dan ir-rigward. On top of that, we have sent a clear message to all vessels, including those of NGOs. Operating in the Mediterranean, that they must respect the law and must not obstruct the operation of the Libyan Coast Guard. This demonstrates our clear and unequivocal support for the actions of the Maltese authorities. Tusk spjega li minkejja l-intlaħaq ftehim sa issa saret biss leħfef biċċa xogħol u għad fadal li l-ftehim jiġi implimentat bil-fatti bejn l-istati membri. U ħabbar li 3 proposti li huwa ressaq il-qudiem intlaqgħu 3 illi huma. Il-proposti jinkludu fihom ħolqien ta' pjattaformi ta' diżembargazzjoni barra l-Unjoni Ewropea bilan li jitkissru il-modelli ta' traffikar li ħolqu it-traffikanti u iktar għajnuna lill-Gwardja tal-Kosta Libjana u li parti mill-budget Ewropew li jmiss ikun dedikat favur il-ġlieda kontra l-migrazzjoni illegali. Fl-aħħar nett, Tusk qal ukoll li sar qbil bejn kulħadd biex 500 miljun euro minn fondi Ewropej għall-iżvilupp jgħaddu għall-Afrika biex tgħin tkompli tiżviluppa ruħha. Intant fi stqarrija l-Partit Laburista innota li huwa ironiku li l-Oppożizzjoni għamlet stqarrija negattiva fuq il-Gvern dwar l-immigrazzjoni fi tmiem ġimgħa fejn il-Prim Ministru Joseph Muscat ħar rwol ta' tmexxija fuq livell Ewropew u wasal biex iqassam il-pis tal-immigranti li kienu ġejjin Malta bejn 8 pajjiżi Ewropej u ieħor barra l-Ewropa. Xi ħaġa li fi kliem il-Partit Laburista l-ebda pajjiż ieħor ma irnexxielu jagħmel. L-istqarrija komplet tgħid li l-kelliema tal-Oppożizzjoni lanqas biss fehmu x'ġara fi Brussell, hekk kif fuq livell Ewropew l-affarijiet ftit li xejn tbiddlu għajra l-proposta li resqet Malta u li permezz tagħha il-Gwardja tal-Kosta Libjana se titħalla taħdem skont il-liġi. Il-Partit Laburista temm jgħid kif sfortunatament l-Oppożizzjoni qed terġa' timxi fit-triq fejn minflok tikkritika fejn għandha tikkritika b'mod kostruttiv, sempliċiment topponi biex tkun opponit lill-Gvern, anke fuq qasam fejn l-interess nazzjonali jiġi qabel l-interessi partiġjani.